Ma jistax ikun persuna li qed tikri post b'600 fix-xahar tintalab li fl-eluq tal-kuntratt tħallas 1000 euro fix-xahar. Is-suq tal-proprjetà qed iħalli daqqa fuq kulħadd. Ex-qar fuq Facebook Mark Gregg, persuna li ħafna jiddeskrivuh bħala laburist ġenwin u li huwa wkoll kunsillier tal-Partit Laburista fil-lokalità ta' Ħansabbar. U qal li ma jistax ikun nitilfu r-reputazzjoni ta' Malta għax bekk se nitilfu l-qalb u l-ġbejna. Ir-reazzjonijiet fuq Facebook dwar il-prezzijiet fis-settur tal-housing u l-prezz tal-proprjetà f'pajjiżna komplew jiżdiedu fl-aħħar jiem, buħud jgħidu li din hija frott il-bidla li xtaq il-poplu Malti. Ħafna qalu li min suppost qed joħsib dawn l-affarijiet li ma jsirux injora s-settur kollu. Persuna partikolari tkellem ukoll fuq u li tulidna u l-kriżi li dawn se jsibu quddiem wiċċhom. Oħrajn qalu li f'pajjiżna l-Maltin qed isiru barranin u dan f'Malta stess. Dan kompla jikkonferma dak li qed jidher fil-Eurobarometer fejn qed jirriżulta li 30% tal-Maltin huma mħassba fuq is-settur tal-proprjetà. Tassibi li kiber sew minħabba l-esplużjoni fil-prezzijiet u żieda qawwija fl-ispejjeż biex wieħed jikri. L-istħarriġ sar f'Novembru li għadda. Meta mistoqsija xiru l-aktar li ħassibhom 34% tal-Maltin wieġbu l-żieda fil-prezzijiet u l-għoli tal-ħajja. Din kienet iż-żieda sostanzjali ta' 12% fuq l-istħarriġ tal-2017, segwiti mill-ambjent u l-klima b'27%, l-immigrazzjoni b'15%, il-pensjonijiet b'14% u l-kriminalità b'10%.